Din huwa l-mument li nitkellmu li ma nibqgħu sikta il-ġlieda favur il-ħajja m'għandix kuluri, m'għandix età u m'għandix ġeneru. Dan huwa dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'diskors li wassal tul eluq tal-laqgħa pubblika organizzata mill-Partit Nazzjonalista bit-tema Iva favur il-ħajja fejn tenna li l-prinċipju kontra l-abort kompla jissaħħaħ wara id-diskussjoni li tellat. Dan huwa l-mument li ma nibqgħux sikta. Dan huwa l-mument illi nitkellmu. Dan huwa l-mument illi nkunu forza mhux politika, imma forza maquda ta' nies ġenwini favur id-drittijiet tal-bniedem, favur il-ħajja, favur dik iċ-ċavetta li tatik id-drittijiet l-oħrajn kollha. Bernard Grech qal li qudiemna għandna sitwazzjoni fejn il-gvern ta' Robert Abela irid idaħħal l-abort kontra r-rieda tal-poplu il għaliex m'għandux mandat biex jagħmel dan. Ara ma taħsbux li din hija ġlieda bejn l-irġiel u n-nisa kif hemm min qed jipprova jpinġiha. Ara ma taħsbux li din hija ġlieda bejn il-femminizmu u l-maskiliżmu kif hemm min qed jipprova jpinġiha. Din hija ġlieda tat-tarbija fil-ġewf. U rridu nkunu kollha maqudin favur din il-ġlieda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-poplu Malti għandu jkun lest li jiġġieled favur dawk l-aktar vulnerabbli u favur dawk innoċenti. Huwa f'dak il-moment l-aktar vulnerabbli illi s-soċjetà għandha tkun hemm kif qalu l-kellima ta' qabli. U tgħinna s-soċjetà u tagħtiha l-opportunità u jkollha dar fejn tkun tista' tgħix. Jekk hemm bżonn ikollha dar, ikollha s-support permezz ta' social workers jekk huwa dak li għandha bżonn. Ikollha l-kura medika jekk huwa dak illi għandha bżonn. Ikollha l-għajnuna finanzjarja jekk huwa dak illi għandha bżonn. Ikollha l-wens u l-protezzjoni jekk huwa dak illi għandha bżonn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għandna nagħmlu minn kollox biex ngħinu lil-om biex ma tfittix l-abort, biex l-abort qatt ma jidher bħala soluzzjoni. Bernard Grech qal li kien ikun aħjar li kieku bħalissa qed niddiskutu kif se ntejbu l-għarfien dwar dan kollu biex tissaħħaħ l-edukazzjoni fuq dan is-suġġett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li rridu nkomplu niddiskutu biex inneħħu l-pjagi li hawn fis-soċjetà biex kontinwament inħarsu l-ħajjiet. U dawn huma l-pjagi li suppost qegħdin niddiskutu jekk verament irridu il-ħajja u s-saħħa tal-mara illi tkun aħjar għax dawn jeffettwaw is-saħħa imma anke l-ħajja tal-mara. Kenna inċidenti, kenna sitwazzjonijiet fejn inqatlu n-nisa għaliex ma sabux l-għajnuna minn dawk li suppost qegħdin jipproteġuhom għalhekk. Ejjew naħdu biex inkunu ġusti, ejjew naħdu biex turi aktar empatija, ejjew nadru, nifmu u nejnu, ejjew flimkien inkunu favur il-ħajja. James Aronellul, Net News.